Il-Kummissjoni Ambjent fih dan il-Kurja tal-Arċisqof batet ittra lis sidien tal-lukanda li se tinbena minflok l-ITS biex juru n-nuqqas taqbil tagħhom għal dan l-iżvilupp. Il-Kummissjoni Ambjent spjegat kif dan il-proġett jagħmel qajb lis-sistema tal-ippjanar li skont huma din is-sistema qed tiżżarma biex posta tieħdu sistema fejn il-prijorità tingħata lil proġetti individwali aktar milli lil proġetti li jiżguraw il-ġid komunitarju. Huma saħqu li l-awtorità qiegħda twarrab ippjanar fit-tul u bil-għaqal biex tiffavorixxi approċċ frammentat ta' proġetti imsejħa ta' żvilupp. Il-Kummissjoni Ambjent staqsiet ukoll li ma' interessi qed tħares l-awtorità tal-ippjanar. Fl-osservazzjonijiet tagħha l-Kummissjoni Ambjent qalet li l-floor area ratio mhux qed tiġi osservata. Qalet ukoll li ftit li xejn ingħatat konsiderazzjoni għall-impatt li se jkollu fuq il-komunitajiet tal-madwar. Studju li sar fuq l-impatt ta' traffiku juri b'mod ċar li jridu jsiru xogħlijiet infrastrutturali kbar biex jitnaqqas l-effett ta' żieda fit-traffiku li mistennija tinħoloq minħabba dan il-proġett u l-proġetti ġodda kollha fl-inħawi. Dan minbarra li dan il-proġett se jħalli impatt negattiv fuq is-sit ta' Natura 2000 ta' Pembroke. Il-Kummissjoni Ambjent minnaħa tagħha talbet lill-Awtorità tal-Ippjanar biex issir pressjoni fuq il-Gvern ħalli jirrevedu u jippubblika pjani lokali aġġornati. Sostniet li l-proġetti qed jiġu negozjati u jkunu mwiegħda qabel ma jkunu saru studji bir-reqqa u konsultazzjoni pubblika serja. Fil-konklużjoni tagħha, il-Kummissjoni Ambjent appellat lill-intrapriżi biex iħarsu lejn ir-responsabilità soċjali korporattiva tagħhom.